Nilqawkom għal din is-serata speċjali ta' Poezija Plus. Lejla Dorin Mikallef, dedikata lill poetessa Dorin Mikallef. U tnedija wkoll ta' żewġ kotba wieħed fuq il-poeżiji tagħha fuq il-konferenza. Biex ikellimna dwar il-ħsieb tagħna f'dan il-proġett, nistieden il-President tal-Akkademja Sur Albert Vella. Jiena ma għamil ċejn la fuq il-kodba u laqas fuq il-programm għandna tim tajjeb fl-Akkademja. Il-kodba ħassibhom Viktor Ferenc mill-bidu sal-aħħar. Kien jaġġornana kull xahar fil-stadju waslu. Il-poeżiji kien baqa' jsibhom minn xahar għal xahar.
Imbagħad ħassib ukoll li jiġbor l-atti tal-konferenza li kienu organizzaw tant tajjeb Emanuel Mifsud u ħarġilna żewġ kodba sbieħ ħafna. Grazzi Viktor. Issa Rita tal-lum ħadd tsiba mill-bidu sal-aħħar Rita Salima. Jiena kelli x'naqsam biss mal-Lubinata. Li ġiet b'xi għaxta wejna ta' Francis, bis-saħħa ta' Dorin Mikallef, iltqajna ma' ħafna nies ġentili, l-ewwel qed skoprejna lil Rebecca Spiteri, illi mhux biss studjat fuq Dorin Mikallef imma ħabbitha u ħadet ħsieb li tikkommemora anke wara mewta permezz ta' lapida. Ħadet ħsiebha u nirringrazzjawha. Jiena li niftakar li meta mietet Dorin konna niżgħar ħafna, xahri mġiet, ara kemm kont żgħir, u kont qarajt il-kmira ta' Mario Zopardi l-Mulej fil-mument. Li kien qali li kien għadu kemm ra lil Dorin ġimgħa qabel, ra weħda u kien baqa' iddispjaċut kif mietet weħda. Fl-Akkademja aħna niltaqgħu f'dar Dorin Mikallef u dik id-dar niltaqgħu fiha għaliex kien hemm persuna Francis Gallia illi stinka biex id-dar tgħaddi għand l-Akkademja. Se tagħmel ħaġa oħra Francis Gallia, imma Francis Gallia ħaseb fl-Akkademja. Nixtieq nirringrazzja lil Luis Gallia li mhux postna għax sab post aħjar, forsi aħjar mill-ġenna, illi meta bdiet Dorin ħassieb qed jgħaddifna kif imiss. Mhux li kien il-politiċi ikollhom dik is-sensittività sewwa li kien wera hu dakinhar. Ħadd biċir ukoll nara l-fuljett ta' Vince jitfostna llum illi kien tella wirja fuq id-dar ta' Dorin kif kienet qabel ma' Francis u Mario Zopardi l-Mulej għaddewha lill-Akkademja fi żmien li l-Akkademja kienet imexxija Bernard Mikallef. Ir-ritratti huma xokkanti u ħajkellimna fuqhom Vince. Id-dar tal-Akkademja bid-dila ma baqgħetx tingħaraf minn dar Dorin Mikallef għad-dar tal-Akkademja bis-saħħa ta' Carmen u Zopardi li kien stinka ħafna, kien hemm ukoll Policino, il-Ministru Policino biex toħroġ tender u id-dar illum għandna dar moderna imma għandna kamra kbira dedikata għal Dorin għall affarijiet kollha li kienu tagħha biex jibqgħu hemmhekk. Għandna wkoll arkivi sabiħ għandna dik kittiba tal-Malti, Akkademja tal-Malti fejn għandna l-ħarġiet kollha li jiena nippubblikaw mill-1921. Għandna wkoll affarijiet imprezzabbli, pereżempju l-ewwel posters tal-Innu Malti kif indaq. Għandna l-minuti, imma nibqgħu ċerti li l-aktar minuti li għandna ħajkunu ta' John Borch, is-segretarju delikatissimo li għandna bħalissa. Ġiżel Muscat Zopardi u Kamra biex jibdew miegħu, li dak ikollhom minuta ta' xkaċċati dan hemm nhar 14. John Borch ġaħdem ħafna, jiena nieħu l-okkażjoni ta' Dorin Mikallef u nkun qed nagħlaq nittama bl-ispirtu li xtaqtni nagħlaqi biex nirringrazzja lil sħabi tal-Kumitat għaliex kollha jagħtu sehmhom fuq proġetti differenti. F'dan il-każ kellna lil Viktor li ħaħsib mhux tip wieħed imma tnejn u kellna lil Rita li organizzat baqal din is-serata. Imma mbagħad għandna lil Joe li jaħseb f'kulħadd imma dejjem jibqa' jservi. Għandna lil Phyllis, għandna lil Trevor, għandna lil Reno, għandna lil Morris li joħroġ ħafna ċekkijiet u jferraħ ħafna qlub. Nirringrazzjakom ħafna nittama li b'dan id-diskors xejken qed insellem lil Dorin poetessa tajba li kitbet bil-Malti sentenzi li meta taqrahom terġa' taqrahom. Din hija xorti ta' kittiba tajbina x'ħafna drabi taqra xi ħaġa li tispiċċik li qrajtha.
Nirringrazzjakom. Deċidejna illi l-ewwel wieħed ikun fuq il-poeżija tagħha. U mbagħad it-tieni wieħed tkun il-konferenza li kienet saret kien organizzat Emanuel Mifsud 10 snin wara li mietet. Kien organizza il-St. James Cavalier. Il-poeżiji mhux kollha, għax ħafna saqsewna li il-poeżiji kollha, le il-poeżiji mhux kollha. Dorin tant għandha poeżiji xerdina u l għax Dorin kienet minn datib li qed nintaqgħu s-salarjat ġeneralment il-belz, u tifraħ bik fil-għaxija tista' tirċievi jittra u poeżija minn għandha. Ħafna poeżija għadhom xerdin għand in-nies. Ippruvajna nixbru kemm nifhimhom. Fil-fatt, grazzi għat-teżi li kienet għamlet Rebecca u anki għal Franz li kien ġabu Marlini kienu marru fid-dar tagħha u ma tnejn u marru għabsopardi, ma setax kien marru. Huma kienu l-ewwel marru fid-dar tagħha li sabu żammew qegħdin għandhom preservati il-qudiem inkunu nistgħu nagħmluhom ukoll. Forsi jkun hemm it-tielet kif jista' jkun nista' nagħmlu jiena u ma tagħmlux l-akkademja, jista' jkun hemm ħadd ieħor. Però hemm materjal iżejjed għal ktieb ieħor. Dak huwa l-ewwel ktieb tal-poeżiji. It-tieni ktieb għandu 10 studji fuqha li kienu kollha inqraw fil-konferenza tal-2001. Li m'għandix ngħid ħafna iżjed. Trid nagħmel appell illi dawk kollha li għandhom xi materjal jekk irdu ovvjament proprjetà tagħhom laqgħa titilhom poeżiji u ittri imma nitlobhom illi għalmenu jorhom lill-akkademja ħalli jkunu nistgħu naqsmuhom ma' oħrajn. Issa se ngħajjat lil Vanni Riolo ħalli jaqralkom poeżija, se jaqralkom żewġ poeżiji. Waħda minnhom poeżija li ħadd ma kien jaf biha. Meta magħhom li Vanni u hawnhekk għandi l-envelop li bgħat u bin-nota tiegħu Aziz Joe għalik. Li kelli ta' Dorin tal-Tunek, Vanni. Hawnhekk għandi żewġ ċittri personali ħafna ma kien ġentili li għallinna nistgħu nżommuhom u fil-fatt qegħdin fil-kodba, tnejn għandhom fil-kodba, plus is-sorpriża tal-poeżija Psike, illi dina tingħat bħala jekk mhux l-aqwa, żgur li waħda mill-aqwa. Kienet ħafna għall-qalba u anki l-prof Saracino Lodz, kienet tgħidu Father Peter, kull fejn quddiem Father Peter, kien għalli li dan għalli li l-aqwa biċċa xogħol li s'issa ktibt. Mela nitlob lil Vanni jieħu hemm jew Vanni. Vanni se jaqra. L-ewwel waħda il-lejl tat-tambur minn serata li kienet organizzati stess. Marlin kienet parteċipi fiha u ħafna. U dina sibniha għaliex Vanni u Dorin kien jaħdmu ħafna flimkien fi żmien ta' Diffusion. Fil-fatt kienet tibgħatlu il-poeżiji, mhux poeżiji, issa anki drami. U kienet tagħhomla u kienet kuntentissima bix-xogħol li kien jagħmilha Vanni. Li dejjem tgħidli jien l-aqwa li hemm Vanni u naf ix-xogħol tiegħi żgur se jiġi apprezzat wara Diffusion. Mela ġifieri waħda minnhom hija il-lejl tat-tambur minn is-sera tal jagħtilkom u l-oħra silta mill-poeżija Psike li tista' titqis bħala l-aktar espressjoni intima ta' Dorin. Inħalli f'idejhi. Ħabbejtek mal-illa ta' tnabar tad-dwi feroċi tal-jiem tad-destin ħabbejtek. Bħal-ħsejjes għariba tal-ġungla ħassejtek ġo sidri. Tinqasam mal-kult tal-allat li llum mhumiex tlif kantalina. Ħabbejtek bil-lejl fil-foresti, il-lejl tat-tambur. Għajjibli ġo demmi l-fawra qadima tal-vant u ġismi triqet. U lara iżelleġ is-sħana tax-xewqa li issa spiċċat.
ħabbejtek f'xemx saħta, sejjaħtlek bidejja jirtodu, tfajtlek ġuħodġok is-saħħa tal-jieħ. U inti qomt u għadt. U inti sirt werqa safranija lil-in minn żur ix-xemx mal-qilla tat-tnabar, man-nifs tal-tejbuta, mal-balsmu tan-nut. Ħabbejtek taħt qamar fil-għox u għalla tal-insara. Erġajt smajtu tambur u inti qed tibża ħanini u inti ħanini qed tisma' f'idnejk id-dwi tal-ġugla u l-ħsejjes tat-tigri resqin. U int sirt il-kult. U sirt il-baħar luċenti tranquill tal-ambigu, tal-ħelsin, tal-pjan tal-univers ta' Alla. Di darba kien jista' jbikkini f'lejla tat-tnabar, fil-ġungla tat-tigri, fil-qilla taż-żmien, fil-wied qaddis tal-fjuri ċkejkna minn żur ix-xemx ħabbejtek. U f'ruħi għajjina xema dubjina qed nemnem leġġenda antika tal-lejl tat-tambur u l-istorja sabiħa tal-mara li timxi l-foresta fil-ħolm tal-mejtin. Li tferra sidera f'nixxija vermilju taħt sema kobalt u tmut u tqum u tmut mar-ritmi divini tal-ħoss tat-tambur. Dil-mara l-istorja, dil-għadma b'saħħitha li qelbet iż-żmien, dir-ruħ indemonijata midluka bil-balsmu tal-qalb u tal-moħħ. Qed tibki għal-lejl kurċifiss tat-tambur, għall-kelma ta' Alla li s'issa qatt ma ġie għal-għarfien lilin fl-għerien, lilin fiż-żmien, lilin minn żur ix-xemx. Ħabbejtek u miegħek imxejt kif imxejt mal-farawni u mal-allat tal-Grigi u r-Russi l-kbar u d-dinja tal-erf. U miegħek imxejt il-lejl tat-tambur. U l-biki ta' qalbi ġimsikket fl-eruq li ħarġu f'wiċċalla huwa għal-lejl. Fil-resħa tal-lejl ħabbejtek u ħarġu l-kwieket waħda waħda. Rajtek tqum mill-kwadru kbir tal-Trunix Herx. Rajtek tilqa' tal-barra taqbad it-triq. Seeker. Meta naħseb fik nibsa minn innifsi għax fejn tidħol int l-allatu x-xjatin kollha jqumu ġoruħi dawra durella. U li jien jinbidel f'bima bil-ġuħ li tqatta u tertaq kull ma jiġi fis-sniena. Interter għad siġra fil-rifnu kull meta nħares f'għajnejk tranquilli li huma l-bjar bla qiegħ fejn naf li qereqt u ntesejt mill-ewwel darba li jien u int sfajna kundannati fuq il-forka tal-kitbiet. Meta l-ebda Alla ħabib, l-ebda filosfu, l-ebda Alla tiran, jew Alla xitan, jew is-sidna ħarbek. Ma naħarbekx. Taf kif inħubbok. Li tritija, Seeker, li ma konniex nafu biha,
hija ġojjel ta' poeżija tolbok li uffiċjalment tiegħek il-President forsi jekk ma jridx inqara minn hemm jattar li segretarju. Ħalli dawn ikunu żgur safety tal-Akkademja. Ma tibniex ninsaqlek. Provaw nsiru nafu għal Dorin, bdiet taqsima il-ħabiba tiegħi Dorin, stidilna xi ħbib tagħha. L-ewwel kelliema hija s-Sinjorina Marlin Saliba. Grazzi li tqajt l-istennina tagħna. Kif tiddiskrivini l-ħabiba tiegħek lil Dorin? Jiena iltqajt l-ewwel darba ma' Dorin fil-bidu tas-snin 70. Dak iż-żmien aħna tnejn kellna xi 21 jew 22 sena. Dorin kienet ġabdet tagħmel isem bħala drammaturga u poetessa, għalkemm kienet għadha ma ppubblikax il-kotba tal-poeżiji profondi tagħha. Bejn l-1972 u l-1980, fi spazju ta' xi 8 snin, Dorin ippubblikat 4 kotba, wieħed tad-drammi u 3 tal-poeżiji. Din kienet ħaġa kbira ħafna għal mara f'dak iż-żmien. Nisa li jippubblikaw xi poeżiji kien hawn tassew ftit Malta. L-unika mara Maltija li waħedha ħarġet sensiela ta' kotba tal-poeżiji tagħha bil-Malti qabel Dorin kienet Mary Mejla fl-erbajnijiet madwar xi 30 sena qabel. Dorin kienet impressjonani wkoll għax minkejja l-problemi fiżiċi li kellha li kienu ta' xkil kontinwament għalija f'kull kamp tal-ħajja u s-swit tal-qalb u r-ruħ meta mardu l-ġenituri tagħha li kienet tex magħhom u li kienu jieħdu ħsiebha. Minkejja d-diżappunti kbar fl-imħabba u fil-ħajja in ġenerali li għaddiet minnhom, anki meta ġiet waħedha u ħassitha s-sekura, hi kienet bħal jirnexxielha terġa' tkelbes l-entużjażmu dwar proġetti ta' kitba u ta' attivitajiet oħra tagħha u ta' ħbiebha. Kienet moħħa biex tmexxi l quddiem il-kitba u l-ħidma tal-ħbieb tagħha li dejjem inkoraġġitni ħafna biex inkompli nikteb u fejn seta' tippromoviet il-kitba tiegħi u ta' dan nirringrazzjah. Fil-konferenza li saret dwar Dorin fl-2011 jien kont semmejt 3 kwalitajiet tagħha li ħassejt jispikkaw kemm fil-karattru tagħha kif ukoll fil-poeżiji li kitbet. Dawn huma l-espansività, il-qawwa u l-ħerqa. L-espansività fil-viżjoni tagħha, il-qawwa fil-kliema u l-ħerqa fil-ħsibijiet u l-emozzjonijiet. Il-viżjoni espansiva tagħha tal-ispazju u żmien kienet tiġi riflessa fil-kitba profonda ta' Dorin u wkoll fid-diskussjonijiet mal-ħbieb dwar ir-reliġjonijiet u l-ideoloġiji differenti, il-psike tagħna l-bnedmin, il-metafiżika, il-parapsikoloġija. L-univers kien ta' tifsir kbir għaliha. Pereżempju l-kwiekeb ta' spiss jidħlu fil-poeżiji tagħha, il-kwiekeb bħala esseri ħajjin b'sentimenti umani, il-kwiekeb bħala ħabbara tad-destin. L-espansività fiż-żmien li tikkonsidra u tirreferi għalih u li tagħmlu ħaj minn dak tal-qedem sa dak kontemporanju. Il-firxa ta' kulturi, reliġjonijiet, filosofiji u kitbiet kienet mara intelligenti u taħsib intens. Nammira ħafna wkoll il-mod kif kienet torganizza u tivviżwalizza u tikkoorganizza lejliet mużiko-letterarji tas-sew sbieħ bil-mużika u sfin relatati mat-temi tal-poeżiji waqt li jinqraw il-poeżiji. Fejn l-udjenza kienet tħoss dik l-espansività artistika għax Dorin kienet taftaqqat flimkien b'sensittività u b'suċċess il-poeżija mal-mużika mas-sfin. Dorin kienet mara qasira, irqiqa u fraġli. Kellha
kellha problema f'idejha u ma tantx kellha forza fihom, però il-ħsibijiet tagħha, kliema u l-kitbiet tagħha kienu qawwija ferm. Sija meta tkellmet, sija bil-kidba, hi kellha l-kapaċità li tesprimi ruħha b'mod uniku setan. L-imħabba, it-tama, il-ġentilezza, kif ukoll id-dwejja, il-protesta, ir-rabja. Taf bleħena tniżżel il-qarrej l-infern u tellaw il-ġenna. Iġġalek titħassara kif ukoll tammira. Kwalità oħra li kienet tispikka fiha kienet il-ħerqa. Doreen kienet kollha ħerqa u determinazzjoni biex tipprova tifhem l-għan tal-ħajja, tas-sofferenza umana, l-għan tal-univers. Ta' poetessa vera li kienet kellha x-xewqa biex ittejjeb il-kondizzjonijiet soċjali, l-edukazzjoni, il-kultura tal-pajjiż, il-ħajja tagħha u ta' ħaddieħor l-qtibati. Rajt fiha l-istess ħerqa meta bdiet tidħol aktar għall-kitba u proġetti politiċi u dejjem kellha Malta l-qalba. Kif ktibtu għedt anki drabi oħra, naħseb li post Doreen Micallef u mal-aqwa poeti Maltin. Nirrakkomandalkom biex taqraw il-kitba tagħha u dwarha. Il-kitba tagħha hi u tibqa' relevanti ferm għal kull min japprezza l-letteratura u kull min irid jindaga fil-ħajja komplessa tagħna, il-bnedmin, bil-ferħ u bin-niked kbir li din il-ħajja taf iġġib magħha. ċat mill-ħbib tagħha, ċat ieħor, Sir Franz Garja. Sur Garja, int kont wieħed mill-tlieta li kellhom aċċess għall-dar tagħha wara mewta. Minn wara l-poeżiji mhux ippubblikati, x'tip ta' memorji ħallit wara ja Doreen? Kif qalet tajjeb Marlene qabli, il-Doreen kienu lili nafu mis-snin 70. Jien mhux aċċess kelli għad-dar tagħha, għandi ċavetta. Kont l-uniku wieħed naħseb li kelli ċavetta. Bad-darba fost l-oħra saħansitra ġabet li kuntratt biex niffermaħ biex id-dar tagħha nżomma jien. U minn dakinhar stess kelli ideal differenti ta' fejn u kif għandha titmexxa din id-dar. Minix qed ngħidha l-affarijiet għax Doreen mejta, għax meta imut xi ħadd imdorrin ngħidu ħafna affarijiet infaħru l-kulħadd anke jekk ikollu xi ħaġa ħażina. Jien ngħid li Doreen kellha l-ħażin tagħha daqskemm kellha t-tajjeb tagħha. Kienet tħobb l-abjad daqskemm tħobb l-iswed, tħobb ix-xellug daqskemm tħobb il-lemin. Tinnervjak, taħarqek, tiġilet miegħek, tgħajjat f'nofs it-triq, il-Public Street, jiġifieri. Kont nieħu gost. Però minkejja l-poeżiji kollha li hemm tagħha jien għalija l-ikbar poeżija għadha f'moħħi il-konverzazzjoni li kien ikolli magħha. Jien saħansitra kienet timbuttani Doreen biex fil-break billi jien għext dejjem il-belt, mhux għax mill-belt, għax dejjem ħdimt il-belt, għal-oħħosni bdejt minn mindu kont żgħir ta' fis-sittiniet tiġi St. Alberts u bqajt sal-ġurnata tal-lum naħdem il-belt. Fil-break assolutament trid immur id-dar bil-fors. Naqbad, aħħabbat ma jiftaħħat, ndawar ċavetta, nidħol insibem, ngħidilha għaliex tagħmel hekk, tgħidix li breder bil-note, biex niftaħlek. Kont ngħidha x'niddejjaq naqbad u niftaħ. Kont nafa ġifieri minn żmien omma u missier, imma fl-aħħar żminijiet ġifieri meta sfat weħida nixtieq nikkoreġi dik il-parti ta' Mario Zoppardi li mhux veru mietet weħida. Jien il-mara tiegħi kienet tmur titbaħħa l-isptar u darba minnhom meta ma stajtx jien marret il-mara waħida ġiet lura qalt li Doreen se tmut għax il-mara nies. Għattilha għaliex, qed il-fjuta milli tilka. Hekk kien jiġifieri l-għada u l-bitada wiegħed. Iktar ħaġa li ngħid illi meta dħalt id-dar tagħha ma rridx tidħol waħdi u ġie Mario Zoppardi dħalna t-tnejn flimkien. Il-kesħa li ħassejt kienet xi ħaġa tremenda.
sewa xi kont kif taqbattajt, akkwenti tkun saret, mitħla li nkun hemmhekk fil-preżenza tagħha, jew inkella għax l-eżistenza tagħha kien għadhem ġew. U dik kienet l-iktar ħaġa li studat li l-ferma tiegħi illi id-dar tagħha għandha tibqa' apprezzata mill-mod letterarju kif kelli f'moħħi. Jien niftakar Rebekka, naħseb li qiegħda kienet tiġi ħdejja u niltaqgħu nitkellmu dwar it-teżi, ħadd pjaċir immens qisha kienet it-teżi tiegħi, ħadd gost meta kienet mal-mami tagħha u qalt li titpremja tagħmel il-lapida u jinġu qalbi kelli dik il-ħaġa qed l-ikbar mhux lapida, l-ikbar monument li nixtieq iħalli lil Dori Mikallef hu illi l-appartament tagħha jibqa' jintuża għal letteratura u għal skop letterarju. Burnexxiet. Meta bdejna nduru u nfittxu, rrid ngħid xi ħaġa oħra, meta kont immur id-veranda għax issemmit ħafna x'jiġri mill-poeżiji tagħha u dak. Ġieli kont insib biċċa karta daqs dik għax kien taqsam jfur fit-tmiem. Il-typewriter u hi fuqha u aktarx tkun l-aħħar poeżija tagħha kienet tgħidli ħuda ngħidilha le. Min kien ġieli daħal għandha laqqas kodba ma kien hemm. Kont ħobb nitkellem pereżempju fuq wieħed mill-poeti favoriti tiegħi, Pablo Neruda. Darba qalat ktieb tal-poeżija ta' Neruda, paġna bl-Franċiż u paġna bl-Ingliż traduzzjoni. Għandi sallut. Għalt li da tiegħek Franz, għaltilha le. Għalt li da tiegħek Franz u ma tistax tgħidilha le. U naħseb l-uniku rikordju barra xi poeżiji oħrajn oriġinali iktar il-mit ta' Sisifu, iktar li baqgħet ġommu fil-timbrata, kienet ħalli xi fixkun tal-kili u fixkun tal-ilma b'tazza u tixrob bil-fors. Mbagħad naqbdu nargumentaw, ġieli fuq il-letteratura konna mmexxu, ġieli fuq affarijiet soċjali. Meta daħlet fil-politika, li jien kont minn dejjem iddaħħal fil-politika u għaddi sallu, forsi ma tafux imma nipprova nagħmel il-ġid dejjem hekk u kien ikollna xi ngħidu ħafna fuq hekk. Però dakinhar ħanerġa' mmur għall-punt li rrid nagħlaq fuq. Il-Mario għatlu jien naħseb illi hawn ħafna teżori hawn ġew. Għalli xejn toħlu Franza x'bdejna qalbu ħlif Bottis, Kaduki, il-kamra tal-banju titwaħħax tidħol fiha, affarijiet mibdijin għat-tissir u mitluqin. L-unika kamra li kellha sura ta' nies, dik il-kamra fejn kellha poltruna u sufan u skribanija u typewriter fuq. Bdejna qalbu veru, sibna ħafna poeżiji. U jien ċert li hemm ħafna poeżiji oħrajn imxertin għand ħafna nies li jekk nirriklamaw bejnietna, naħseb joħorġu ferm iktar poeżiji li ħallit Dori li fl-opinjoni tiegħi hija bir-rispett kollu lejn in-nisa kollha li kitbu l-poeżija. Jiena għalija kienet tibqa' l-aqwa poetessa Maltija li kellna fuq dik sira, poetessa li veru tellaq il-ġenna u tniżlek l-infern fl-istess ħin, bħalma kienet ittella u tniżlek fl-infern fit-triq dik li tkellima, però kienet dak it-tip illi jiemejta jiġifieri biex tieħu relief għax dik laqqas taħdem ma kienet, irrifjutat li tieħu relief għax dik kull ma kientax bil-pensjoni tomma u missiera meta mietu tbejn ma kellha xejn. U meta tajta l-ewwel darba xi ħaġa tal-flus, ftit wara li rajta dieħla għand il-Wembley tixtri l-ikel għal-tates. Sitwazzjoni li dibikkik jiġifieri bil-fors tiġġieled magħha. Però jien waħda ngħidu nispiċċaw hekk. Kellu bżonn din id-daqsxejn art li tant ħabbitna tipproduċi aktar nies bħal Dori Mikallef. Ringrazzjak. Dina Brogdon kienet oħra mill-ħabib tagħha ma nistax tiġi magħna dik tagħti. Pruvat minn kollox, anke sal-bieraħ, għattara nibatu lek il-taxi u daqt li tajt li xejn, ma niflax.
u ma s-sikkati xizjed. Għattina, għax se nagħmlu dina batitilna 19 litra. U litri kollha personali ħafna batitilna. Ġifri għall-Akkademja. Għamilt sintit minnhom fil-weħed mill-kodba li hemm. Għaliex il-kodba barra dawk wara l-pożi u l-konferenza, f'kull wieħed minnhom hemm supplement viżiv ta' ritratti, affarijiet anke l-lapida li għamlet la Rebecca ġifieri hemmhekk biex nippruvaw intu l-aħjar li nistgħu. Illa nixtiequk biex tippreżenta l-ittri tiegħek. Importa tippreżenthom int sa radihom li ġew biex ikun dejjem l-Akkademja. Dawn sensittivi ħafna għax kif qal Franz kienet faqqa kontra n-nies li f'Triton Center. U hawnhekk hawn ħafna kliem kontra n-nies li għadhom ħajjin u li jintom tafuhom sewwa. Magħha kont jew abjad jew iswed. Konna l-ġeneratori m'hemmx nies bolot kollha u suwed kollha. Hemm taħlita ta' gris, gris skur, gris ċar u dan ma kienet tagħmilhom suwed jew bolot. Jiġifieri dawna segwu mal-Akkademja, dawn it-tri, naturalment min irid għall-istudjużi u forsi xi ħadd joħroġ jikteb ukoll fuqha l-Akkademja tagħmilhom open, imma jekk jistgħu ma jħorġux mill-Akkademja. Għattela kont taqrajt għad li importa taqra li trajent sustainability ġatilkom li fil-kodba hemm siltiet mill-korrespondenza li bdiet magħha fis-74 waqt sejra sa 78. Kien hemm iżjed, imma dawn isabet lilna u tatomli. Għattela ma jkuntax naqra xi siltiet żgħar mhux teqgħu fil-ktieb. Pereżempju, fis-16 ta' frar tal-74. Bil-kliem ma nasalx. L-ewwel ħaġa dejjem kienet tibdiela għażiża ħabiba lina. Hekk kienet tibdiela. Bil-kliem ma nasalx, imma bil-penna żar jipprova. Grazzi. Mhux biss ta' żjara ġentili li jogħġbok tagħmilli, imma grazzi kbira li kollok kemm int. Nara li frustrata u tili bħal teħliż meta nifhem ix-xejn assolut li fuq u moħħi jdur. Jgħidu li meta l-moħħ idur jispiċċa jisplodi. Lin, jien nibża x-xejn. Ix-xejn, jew tbattil mill-oġġett li kien, huwa bħal kurrent li ma tqaflux u jkaxkrek. Imma kliem astrattu li kraħdan tiegħi aħfirli. 12 ta' Mejju tal-istess sena nibżgħu mis-sewwa jew le nagħmlu ġwejjed tiegħi rebaħi. Ir-rebħa tiegħu kienet waħda finali u assoluta. Wara kollox li tirbaħ l-ewwel premju 3 darbiet minn ġaralini u li jkollok ktieb sold out, x'valuri fihom. Dan meta rridek tagħmel raba ktieb u għal xi raġuni oħra aċċettaw il-dan. Il-persuna li qed għalija kien hemm ħafna iżjed affarijiet u bad fis-78 nixtieq niltaqgħu iva. Dina għadha tikteb lil-lina. Nixtieq niltaqgħu iva. Ara jien fl-ewwel ta' Ġunju kull sena immur ma' xi ħadd sal-Madonna tat-Triq u ninżel ix-xara nara x-xemx li jiżla. Esperjenza sabiħa. Trid niltaqgħu u naqsmuha flimkien. Fl-ewwel taraw the hard side nagħmluhom and the soft side nagħmluhom. Kellha żewġ sides jiġġieldu propri għamilhom u dik il-ġlieda ħolqot forsi nagħmluha. Hija biex iżommu għal tal-lin. Grazie. Grazie ħafna Viktor, sanaddu għal-interventi mużikali. Il-kanzunetta hija ħdejk, mużikata minn Vince Marley. Ftit esperjenza xina kont insertajt ma' Francis naħdmu l-istess uffiċċju, jiġifieri naħseb xi 10 snin. Allora żjara ta' Dorin kellna l-iskrivanija ħreġ xulxin ma' Dorin konna ħbieb mhux ħażin. Ukoll kont napprezza ħafna li meta bdejna norganizzaw Poezija Plus qed nitkellmu 16 sen ilu, Dorin kienet tiġi tuħu sehem f'dawn is-serati magħna li dak iż-żmien konna għandna pjuttost iżgħar li aħna llum, allura konna napprezzaw ħafna li Dorin kienet tiġi u taqra u taqsam il-poeżiji tagħha magħna.
Ma nafx eżatt kif ninsafam, naf biss li barra aqsat. Sibt li s-sajf ma jintemħat, mhux idwar min biss jagħti kasa. Kont qed nofrok id-destin, ħarsti lejn ix-xemx, mitlu fil-wien, ħalon bit-triq taħek, kien ir-riżq li r-riħ ressaqni ħdejk. Infiddex ftit dakken iva ħdejk, fejn qalbi ssib il-fel. Saħħan l-arja bin-nifsu, namħabbek tablaħna, ħantablu l-ġiġ u naħbu l-jir, tad-dinja kisħasil xtem barra u f'dinja ħina, għaflimkien il-kennu f'għanna slim. Ara l-ġbaħ ta' hemm il-ħajja jiblu fil-ġmil ta' fil-qaw sal-aħdejk. Infiddex ftit dakken iva ħdejk, fejn qalbi ssib il-fel iva ħdejk. Infiddex ftit dakken iva ħdejk, fejn qalbi ssib il-fel. Vince, istanna xi ħaġa dokument viżwali, xi ħaġa differenti, filmat, ibteda minn Dr. Vince Briffa, prezenta Immigrant. Ritratti li kont ħadd fil-post ta' Doreen u għandu la xi sibiet naqsam magħkom dwar dawn ix-xogħlijiet. Li Doreen Mikallef ma nistax ngħid li kont nafha wisq. Ftit żmien mhux ħażin fit-tmenijiet, disajnijiet, jien kelli uffiċċju ġewwa triq nofsinhar il-Belt ftit il-bogħod minn fejn kienet toqgħod u allura ta' sikwit konna nsemmu meta naraw li xulxin fit-triq xejn kbir saħħa u għamil. Wara l-tlaq mill-Belt, tlifna kull kuntatt bħalma ġieli jiġri ma' nies ma tkunx taf mill-qrib qatt ma rajtha aktar. Meta madwar sentejn jew sena u nofs wara li Doreen ħallietna id-dar tagħha ingħalqet darba dejjem, hekk kif ħallitha hi, ingħatajt il-permess min jidħol dan l-ispazju. Qatt ma kont żort dan il-post u nistqarli dak li kont tħalt għalih ir-renda fi skoperta ta' intimità surreali u xokk li ma bħal. Għalhekk iddeċidejt li sabiex nagħmel ġustizzja mal-awtriċi, il-materjal viżiv maħut mid-dar ta' Doreen li kien ritratti u xi video wkoll, li konsernuri għal-wirja tal-Mużew tal-Arti fil-Belt fl-2003. Kellu jibqa' miżmum anonimi. Żammejt mat-titlu ta' Immigrant għax sibt l-immigrant jiġi maqluħ minn pajjiżu u mitfuħ f'pajjiż barrani ħafna drabi ċerta forza kiefa. Hekk ġara Doreen. Ir-ritratti u l-oġġetti li wrejt fil-wirja huma mislufa minn ħajja vera. Dak li għex Doreen li jien bħala artist
xtaqt li nuri sabiex kulħadd ikun jaf il-batija li bniedma sensittiva għaddit. Kif forsi xi wħud minnkom jistgħu jiftakru dawk li ovvjament raw il-wirja. Ir-ritratti ma jikkonformawx ma' estetika konvenzjonali artistika. Ma tistax tiddeskrivihom bħala żbieħ. Iżda huma dokument ta' ħajja oħra, xhieda misruqa ta' ħajja li darba kienet, li qisha twaqfet ħesren u li weħdet fil-preżent dejjin. Dan ix-xogħol huwa bħal evidenza meħuda mix-xena tal-krimini. Ir-responsabilità artistika tiegħi kienet biss li niġbor dan il-materjal bħala evidenza. Bħal fotografu forensiku ma jazza biex id-dokumenta x-xena tad-delitt mingħajr ebda kumment żejjed. Kif wieħed jiltaqa' ma' dawn l-immaġni kifra ġewwa post fejn normalment wieħed isib il-ġmiel, jiġifieri ġewwa l-Mużew Nazzjonali, wieħed jitħawwad u jistaqsi lil nnifsu għaliex. X'inhuma u ta' min huma dawn is-siringi u l-mistura dan is-siġġu b'saqajn osra, il-karti tat-tixu, il-bors tal-plastik, il-fliexken tal-ilma vojta, il-fjuri tal-plastik u ħafna oġġetti squallidi oħra. X'inhi l-istorja warahom? Għaliex xtaqthom jintwerew ġewwa l-Mużew Nazzjonali? Dawn huma ftit mill-mistoqsijiet li jiena bħala artist ħassejt ir-responsabbiltà li nistaqsi speċjalment fi żmien ta' għena bħal dak tal-milietu tal-ewwel tas-sena għax il-wirja sseħħet dawn iż-żminijiet. Din il-kollezzjoni xhieda ta' avveniments Trump u ta' ħerba tipprova tippersonifika jew aħjar tagħti xi ħiel tal-persuna li kienet tgħix ġewwa dik id-dar. Iżda l-fatt li ma kien hemm l-ebda spjegazzjoni dwar dan fil-wirja, l-istess wirja spiċċat tistaqsi aktar mistoqsijiet milli tagħti tweġibiet. Din it-tablo vivan enigmatika ta' oġġetti umli li jarmu umanità kbira hija wkoll xhieda ta' esperjenza unika. Il-preżenza fiżika ta' dawn l-oġġetti jippersonifikaw dak li nsejjaħlu bħala l-oġġett memorja. Ibridu maqbut bejn il-preżenza u l-essenza, inkarnazzjoni tal-ispazju bejn il-kollezzjoni u l-memorja. Wieħed jista' jistħajjel li bħal refuġjat jew immigranti illegali, il-kerrej ta' dan il-post inqala minn loku ħesren mingħajr ebda ħin li jirrikonċilja ruħu ma' dak li qed jiġri. Dawn l-oġġetti misterjużi u mhux mittiefsa minn mindu nagħlaq il-bib tad-dar għall-aħħar darba ġew preżentati fil-wirja bħala relikwi mimlija simboliżmu. Traċċi salvati minn ħajja sigrita u solitarja. Dawn l-oġġetti bl-ebda mod ma jnisslu memorja ħinja. Bħal dawk li wieħed u kull wieħed u waħda minnha nmożżu dawk l-oġġetti li nżommu għall-qalbna. Dawn huma biss oġġetti li jinkapsulaw l-istat ta' fatt tal-memorja. Bħal meta pereżempju wieħed jinnota l-ammont ta' karti tat-tixu mitluqa fuq saqqu antik. Li bħal li żar misterjuż ta' Torin jiġdu li missu maġrieħi miftuħa. Jew il-fjuri tal-plastik li jittantaw jagħtu daqsxejn kulur lil dak il-ħajja tant squallida. U l-kaxxi tal-kunjetti tal-mistura weda ta' ftit ħin ta' sollif innemnem mill-uġieħ kontinu. Dan ix-xogħol jirrispekkja l-attentat għal proċess diffiċli u forsi anki inutli tal-kisbien ta' kura temporanja li dlong jiġi mwaqfa mill-ħtif ta' protagonista prinċipali. L-immigrant ħalla warah dan il-memento mori ta' skiet etern. Jiena nħossni privileġġjat li kelli din esperjenza din id-drama imqanqla. Dak li xtaqt nagħmel kien li nżomm iżda mhux nisraq ir-ruħ ta' dan il-post u ta' dik li kienet tgħix ġewwa fih. Nispera li b'xi mod irnexxieli. Grazzi. Vera bravi. Il-mużika u l-kanzunetta fuq poeżija waħda mill-isbaħ ta' Dorin qed jaqta' ħafna fjuri minn qalbi. Il-kantanta hija Dori Tibezzina u l-pjanist il-kompożitur tagħha kien Edward Mifsud.
passa mis-silenzju u l-eli deserti tax-xemx. F'din l-ewwel sena sikta qed jgħadda ħafna fjuri minn qalbi. Bravi, proset tassew. Għanna żewġ poeżiji oħra ta' Dorin, dedikati li xar ta' frar, umanament kienet tibża ħafna minnhom frar Dorin. U magħna għandna l-onur li għandna li Silvia Carnazzo, parti se taqrada l-poeżiji jistess. Il-mit ta' Sisifu. U dlam, u bieħ, u kesħa, u telf, u baħ, u mrar, fi frar. Ħriġna fid-dlam ntlifna, żewġ ombri suwed fil-lejl. Il-lejl inġazzat u rifnu, il-lejl mistmer tal-kesħa ta' frar. Ħriġna fid-dlam u ħrabna, żewġ ombri suwed fil-lejl, ostaġġi tal-lejl. U s-sikta fil-kesħa, fil-resħa, fil-lejl, qattret dema waħda li kidbet storja dmuħ. Il-lejla il-kwieker jibku, il-lejla reġa' frar. Siltiet minn Va pensiero sul-qalti dorate. Dil-kesħa żonqrija ta' frar, il-lejla qed tixħet in-nida nġazzata fit-toroq twal battala fil-qalba tal-lejl. Dil-kesħa żonqrija ta' frar, il-lejla ttemprat l-intellett u kidbet versi ġodda. Arhom il-kwieker ġodda. Ara l-eternità. Dil-kesħa żonqrija ta' frar, il-lejla feħtet dawl stramb mill-kwieker misterjużi fuq it-tempju ta' ħaddejk moħbija fid-dell li qiegħed jaqa' fuqna. U stennejna flimkien l-ewwel stilla ta' filgħodu. U stennejna flimkien wara l-ħġieġ tal-fanal li l-lejla qiegħed jixel. Va pensiero sull-alti dorate. Arhom il-kwieker ġodda, arhom it-toroq twal li għadu rrimuntew. Tajċ kliem għax ġafittek. Imxi dritt il-qoddim, għajnejk fuq il-baħar, ħaddejk moħbija fid-dell li għadu jaqa' fuqna. F'mument prezzjuż bħal perli rari, arhom il-fjuri ċkejkna, ara l-eternità. Fidejk għandek id-dija, fil-lejl inti ribell. Va pensiero sull-alti dorate. Dil-kesħa żonqrija ta' frar, il-lejla qed tixħet in-nida nġazzata minn sema mimli fidi, li filgħodu jkollu xemx, li filgħodu jkollu triq. Arhom il-kwieker ġodda, ara l-eternità. Dedikati li ġenituri tagħha li t-tnejn mitu fi frar. Nixtieq nirringrazzja lilkom minn ġi hawnhekk lilkom għax s-sera ta' ma kienx issir daqshekk interessanti li l-kelliema tagħmel li ma semmihomx għal ma nsalħat. Partikolarment li l-MSA li joffrewna l-post u għenuna ħafna anke l-istaff tagħhom u wasalna fit-tmiem ta' serata oħra. Ix-xieraq nistiden li l-Fabri jgħal is-serata
sitta mużikali minn tiegħu, infakkarkom imma qabel titilqux minn ewwel għax hemm riċeviment isfel. Ejja nagħmel kollox. U min irid jixtieq jakkwista kopja tal-ktieb ħajkun hemm il-bejk tagħhom ukoll ta' żewġ volumi isfel. Grazzi ħafna u l-lejl tajjeb. Kull siġra trid titkellem, kull werqa trid ittir, u jien li tħall fil-ħolma għasfur nixtieq insir. Għam tiġi r-ruħ biex tifhem, għam tiġi l-qalb tistrieħ, għam tiġi l-għajn biex tara, għam biss x'inhu s-sabiħ. ħarruba xieħa qalbi kif kibret u trabbit, u ftaħret kif minn fuqha ġrew ħinja żminijiet. Hawn kont u hawn se nibqa' bħal bira u bħal lum, bħal għada bħal bidada, hawn norqod hawn il-qum. Inħaddar bla manejja, ix-xitwa ma tkidniex, is-sajf anqas jaħarni, arawni u tmissunix. La dilberħu xulili, din l-għadda irwix, għatfittxu dispuħija, u għal xejn ma sibuwix. Għattindunaw x'nintilħu, barrani ċassaddej, ifittex dil-pajjiżkom meqrus u jkun għal xejn. Dinat mis-sirietkom biex tagħkom tmissuwix, u lidkom għad jistaqsu għaliex u għaliex. Kull ċepla tennit kelma l-lum ta' fablamment, u għalli biex inwassal l-kontra tal-lament. Dil-bikja smajt ġo qalbi kif tħalt il-ġewwa ħelz, u ntlift fil-ħdura silta tal-ġenna tal-busket.